L-unika soluzzjoni li l-Kunsill Lokali Laburista tal-Belt Valletta għandu għar-residenti Beltin rigward l-istorbi li tkun hemm fit-toroq sa sigħat bikrin ta' filgħodu hi li wieħed iwadda barmi l-ilma sabiex jitgerxu n-nies sqarrija li saret mill-Viċi Sindku Laburista Reja Zopardi. Kollox beda minn post fuq Facebook meta resident almentat kif l-istorbju qed ikun insapportabbli e kif din is-sitwazzjoni mhix ta' darba iżda qed isseħħ kull lejl. Bis-soluzzjoni tal-Viċi Sindku tkun li twadda barmi l-ilma. Għal darba oħra, lesti barmi l-ilma weġiba Reja Zopardi. Wara dan il-kumment, numru ta' residenti kritikaw il-mod li bih tkellem għat Zopardi e kif jidher li l-Kunsill Laburista m'għandux soluzzjoni oħra għajr li r-residenti jieħdu l-liġi bidejhom. Huma qalu illi l-Gvern ta' Roberta Bela ġab lil belt kapitali Mandra filwaqt li ġie jaqgħu jqum mir-residenti. Is-sena l-oħra l-Gvern kien impona avviż dwar id-daq tal-mużika sassija ta' filgħodu fil-Belt Valletta. Bis-ħariġ li kien sar wera li madwar 60% ma jaqblux ma' din id-deċiżjoni. Il-Ministru ta' Turiżmu Clayton Bartolo dejjem tkellem favur il-mużika fil-Belt Valletta li xalih grazzi għall mużika li qed tindaq fit-toroq il-belt qed tingħata l-ħajja għalkemm imkien ma semma l-fatt li qed isiru abbużi minn xi wħud bil-mużika qed tkun esseġerata. Tul din il-kontroversja sieħa l-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq in-naħa tar-residenti hekk kif fehem li dan l-istorbju qed ikisser ħajjet il-Beltin. Pożizzjoni ċara kienet ittieħdet ukoll minn kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt Valletta.